Ikomplu jiżdiedu l-każi attivi ta' COVID-19 f'pajjiżna kif matul l-aħħar 24 siegħa f'pajjiżna ġew irreġistrati 85 każ ġdid, dan fil-waqt li ifiqu 64 persuna. Il-każi totali minn Marzu l-hawn jammontaw għal 13,082 fil-waqt li ifiqu 11,275. Bħalissa t-total ta' każi attivi f'pajjiżna huwa ta' 1,590. Sfortunatament dan il-virus f'pajjiżna s'issa ħalla 220 vittma biex xahar ta' Diċembru iħalli rekord ta' aktar minn 80 vittma. Min 88 każ li kienu rreġistrati s-sibt 18 kienu persuni li kellhom raba pożittivi. 9 ħadu dan il-virus minn fuq il-post tax-xogħol. 4 każi kellhom kuntatt dirett ma' każi pożittivi, fil-waqt li 3 persuni ħadu dan il-virus minn attivitajiet soċjali. Il-kumplament tal-każi jiġifieri 54 huma sporadiċi, jiġifieri ma jafux minn fejn ħadu dan il-virus. Intant għadu mhux magħruf jekk f'pajjiżna ġewx irreġistrati aktar każi marbuta mal-varjant tal-pandemija li nibet fir-Renju Unit għajr 3 każi mħabbra l-erba'. Dakinhar żewġ barranin irriżultaw pożittiv mal-wasla tagħhom fl-Ajruport Internazzjonali ta' Malta u mara ta' 75 sena li l-investigazzjonijiet dwarha kienu għadhom għaddejjin. Infatti l-appelli mill-esperti tas-saħħa f'dan il-mument baqa' wieħed ta' kawtela biex nimxu mal-linji gwida li jtuna l-awtoritajiet tas-saħħa u biex fl-emil il-poplu Malti wawċi jkun responsabbli biex inkunu nistgħu ingawdu l-frott fix-xhur li ġejjin.